Fl-aħħar 4 xhur il-lista ta' stennija l-operazzjonijiet ta' bdil tal-ġenbejn u l-irkoppa naqset bi 28%. Minn medja ta' 14 l-operazzjoni fil-ġimgħa issa qed isiru madwar 24 operazzjoni fil-ġimgħa. Din hija l-ewwel darba li qed isiru aktar operazzjonijiet minn kemm ikunu riservati. B'hekk qed tinqata' l-lista ta' stennija li tħallit takkumula matul is-snin. Fil-ward tal-ortopedija, s-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern spjega li l-effiċjenza li qed naraw illum hija dovuta għal mod li bih l-istaff mediku qed jorganizza ruħu u juża r-riżorsi disponibbli. Qed jintuża teatru fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta fejn mill-2014 s'issa saru 450 operazzjoni u qed jintużaw ir-riżorsi li jeżistu fil-privat bis-servizz li jingħata l-pubbliku jibqa' bla ħlas. Kull ġimgħa 8 operazzjonijiet tal-ġenbejn u l-irkoppa jsiru ġo teatri privati. Il-kirurgu fid-Dipartiment tal-Ortopedija Ivan Esposito fakkar li hawn qed nitkellmu dwar persuni u familji li ħajjithom tinbidel għall-aħjar wara interventi bħal dawn. Ma kun numru, hemm individwu, hemm ħajja, hemm familja wkoll. Ġifieri aħna huwa dover tagħna li nagħtu s-servizz u nagħtu s-servizz li huwa ħin raġonevoli. Dawn mhux ċifri ta' darba, il-Gvern ħabbar li diġà naqqas b'mod tanġibbli l-listi ta' stennija għall-MRI li issa qed isiru fi żmien 3 xhur flok sentejn. Tnaqqis drastiku ieħor sar fil-lista ta' stennija l-operazzjonijiet tal-katarretti. Mhux biex insolvu l-problemi li ħallat ieħor li kien jaħseb li kienu impossibbli, bħalma naqqasna l-waiting list tal-MRI, naqqasna l-waiting list tal-katarretti u ħafna affarijiet oħrajn, din is-sena nkun naqsu l-waiting list tal-hip knee replacement. La darba nagħmlu din, nkunu rridu nifukaw fuq l-outpatients għax aħna tagħna problema fej l-outpatients tabib jibgħatek għandi professur idum sena biex dik appuntament din għalina mhix aċċettabbli, diġà bdejna naħdmu fuqha wara li nkunu tajna daqqa sew il-hip knee replacements is-sena li ġejja mbagħad nkunu nistgħu naqsu l-waiting list anke tal-outpatients ġewwa Matidej.